Jien Malcolm Samit minn Malta, gradwajt fl-Inġinierija Mekkanika u llum il-ġurnata naħdem il-5 snin naħdem fil-industrija tal-manifattura f'kumpanija li tipproduċi prodotti għall-isptarijiet u għall-kura tas-saħħa. Bażikament meta jien niftakar ftit x'ġal min nidħol għall-inġinerija, ngħid li din bdiet meta bdejt nagħti valur li bil-ħsieb inti tista' issewwi sistema jew inkella saħansitra ttejjibha. Niftakar fit-taħriġ li ħadd l-università. Niftakar li hemm xi fatturi li huma iktar li baqgħu miegħi minn xi tfisser l-inġinerija. Ġifieri il-ħsieb sistematiku, il-fatt li bil-ħsieb tiegħek tista' tasal biex issolvi problema li tikkonsidra il-fatturi kollha li huma relatati mal-problema u anki il-fatt li tagħmel l-aħjar użu mir-riżorsi li għandek. Illum il-ġurnata dawn l-affarijiet li ħadd mill-università llum ġarrejthom miegħi fid-dinja tax-xogħol. U għalhekk jien napplikhom b'mod regolari meta naħseb dan kollu li semmejt issa ngħid li jiena sirt inġinier biex inkun nista' nibni l-pontijiet fejn nara l-ħitan. Bażikament hija professjoni li toffri soluzzjonijiet. U għaldaqstant nemmen li għandna bżonn iktar l-inġinier fis-soċjetà illa għaliex l-inġinier huwa ħassieb ukoll, imma parti li huwa ħassieb huwa professjonist li jitfa' l-ħsieb tiegħu fil-prattika u jaffri s-soluzzjonijiet lis-soċjetà.